Waħda mill-mistoqsijiet li ġieli jagħmluli meta nkun l-istarija, imma Patri kif se nġib ruħi mal-morda, mal-persuna marida. L-ewwel ħaġa importanti hija li mmur nara l-persuna b'qalb miftuħa. Li jiena l dik il-persuna nixtieqilha l-ġid u għalhekk se mmur nara. It-tieni nett tajjeb ukoll li meta nidħol ħdejn il-persuna l-attitudni tiegħi tkun waħda ta' paċi, ta' kuraġġ. Nista' anke nagħti tbissima lil dik il-persuna li għaliha tfisser ħafna. Tajjeb niftakar ukoll li minħabba li dik il-persuna tkun għaddejja minn żmien diffiċli ta' mart, ikun biżżejjed għalija li nidħol ngħid hello, ngħidilha kif tħossok illum u nismagħha. Mhux daqshekk importanti li nagħmel ħafna ħin. Jaf il-persuna tkun għajjiena u ma tkunx tiflaħ tara ħafna nies. Però ibqa' ċert u ċerta illi l-preżenza tiegħi fil-ħajja ta' dik il-persuna tkun għamlet differenza. U ovvjament iċ-ċirasa fuq il-kejk tkun jekk il dik il-persuna nistidinha jekk tixtieqx li jiena ngħid talba għaliha. Ibqgħu ċerti u żguri li huma ħafna il-persuni morda li jkunu jixtiequ li xi ħadd jgħid talba ċkejkna magħhom biex tkun ta' kuraġġ għalihom fil-vjaġġ li jkunu qegħdin jagħmlu, il-vjaġġ tal-mart u anke wkoll tal-fejqan. Nawguralek li bħas-Samaritani tajjeb tkun dak u dik li fil-qalb ta' dik il-persuna marida tħalli id-differenza tal-ħniena ta' Ġesu għaliha. Il-mulejja tkislim.